87,112 student barrani ġew pajjiżna s-sena li għaddiet sabiex jitgħallmu l-Ingliż. Bejnietom iġġeneraw fl-ekonomija Maltija aktar minn 137 miljun euro. Dan ħareġ minn studju li sar bejn l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u l-Kumpanija tal-Awdituri Deloitte. L-istudju li ġib publikat waqt konferenza tal-aħbarijiet juri li f'pajjiżna hawn 38 skola tal-Ingliż stabbiliti li joffru tagħlim tal-Ingliż lill-istudenti barranin. Daniel Sherry, chairperson tal-Kunsill li jirregola l-iskel tal-Ingliż f'Malta, tkellem dwar l-importanza tal-istudenti barranin f'pajjiżna li jiġu Malta jitgħallmu l-Ingliż. Il-figuri juru li dan is-settur għadu b'saħħtu ħafna, huwa settur importanti ħafna l-ekonomija Maltija, fil-fatt jikkontribwixxi għal numri kbar li jkollna bħala turisti għaw Malta, u li qed juri wkoll li għall-avolja tradizzjonalment konna ħarsu lejn l-Ewropa bħala il-markets prinċipali, issa tinħarsu lill-imminem qed immorru f'markets fis-South America, it-Turkija u postijiet oħra. U l-vantaġġ li nħarsu lejn dawk il-markets huwa li qed ikollna studenti li jibqgħu Malta għal ħafna itwal minn studenti tradizzjonalment mill-Ewropa. Kważi nofs l-istudenti li ġew jitgħallmu l-Ingliż f'Malta kienu ġejjin mill-Italja, il-Ġermanja u Franza. Ir-Russja kienet ir-raba l-ikbar suq li minnha ġew studenti jitgħallmu l-Ingliż f'Malta. Fl-2018 pajjiżna ra żieda fis-settur turistiku fix-xhur kwieti għat-turiżmu grazzi għall-istudenti li ġew jitgħallmu l-Ingliż f'Malta. Ir-rilevanza hija li dawn huma studenti li fl-aħħar mill-aħħar qed jiġu hawnhekk għax jafu li Malta tista' tikkompeti ma' suq globali. Tinħarsu lej pajjiż li qed joffri livell għoli fl-Ingliż, li qed joffri livell ta' edukazzjoni għoli ħafna u permezz tal-ELT Council li qed nippruvaw nagħmlu huwa li dawn l-istudenti nikkonvinċuhom li Malta għandha ħafna x'toffri f'dak ir-rigward. Mhux biss mill-lat ta' li jiġu Malta biex imorru l-baħar jew biex jieħdu gost, imma għax jafu li s-servizz li jipprovdu l-iskejjel Maltin huwa ta' livell għoli ħafna. Preżenti għall-preżentazzjoni tal-istudju kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.